L-erba wara nofsinhar il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għall-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għal madwar nofsija. Fit-tmiem il-laqgħa f'kummenti lill-mezzi tax-xandir, Lorenz Gonzi qal biss li ma kellu xejn xi jgħid li fil-matul il-laqgħa ġġorna l-Grupp Parlamentari dwar kif qed tiżviluppa s-sitwazzjoni fil-Parlament fejn tidħol id-diskussjoni fuq il-mozzjonijiet tal-Oppożizzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern u dwar Richard Kakija Caruana. Sa dan it-tant, Lorenz Gonzi reġa' ħarab milli wieġeb mistoqsija ta' One News, din id-darba dwar il-fatt li ilu xhur sħaħ biex jistabbilixxi data fuq il-mozzjoni tal-ġustizzja u l-intern. Il-proċedura x'ser ikun. Sa naraw. Prim Ministru, għalfejn domtu da xhur kollha biex stabbilejtu data dwar il-mozzjoni tal-ġustizzja u l-intern. Prim Ministru. Spikkat in-nuqqas tat-tendenza għal darb'oħra tad-deputati Jeffrey Policino Orlando, Jasmine Muljet u Franco De Bono għall-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista.